Turisti Brittaniċi rrapportaw li mhux qed ikunu milquwajn waqt il-btajjel tagħhom fi Spanja u minkejja li jħallu miljuni kbar fl-ekonomija kull sena, saħansitra sar appell mill-gvern biex dawn imorru lura lejn pajjiżhom. Fil-fatt fl-aħħar jiem u ġimgħat saru wkoll diversi protesti, inkluż fil-Canary Island ta' Tenerife u Lanzarote, filwaqt li l-gvern qed jikkunsidra li jintervjeni biex naqqas l-att ta' turisti kullimkien. Dan is-sentiment qed jidher ukoll f'diversi forom, inkluż bi graffiti, protesti fit-toroq, nirien u anke vandaliżmu. L-istess atteġġjament qed jitħaddan ukoll fil-Greċja. Spanja riċentement ukoll introduċiet sistema nazzjonali għat-turisti fejn jiġu obbligati li kull ġurnata tal-vaganza tagħhom ikollhom għad dispożizzjoni mal-100 € bħala garanzija. Dan fl-istess ħin li turisti Brittaniċi fi Spanja irrapportaw li qed ikunu suġġetti għal kundizzjonijiet deskritti tat-tielet dinja fejn saħansitra jinqatalhom l-aċċess għall-ilma mill-awtoritajiet bejn id-9 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu. Dan wassal għal diversi appelli mill-Brittaniċi biex jibbojkottjaw il-pajjiż, waqt li l-midja fir-Renju Unit qed tissuġġerixxi wkoll biex jażlu pajjiżi oħrajn fejn se jkunu iżjed milquwajn, partikolarment bħal Malta.